Iju Funds and Me u għal-isem ta' inizjattiva fost diversi intizi biex jarfu l-publiku dwar il-benefiċi ta' proġetti li jkunu saru f'pajjiżna permezz ta' fondi Ewropej. Dan qed isir propju fid-dawli l-fondi mill-pakket 2014-2020 wasal fit tmiem hubek l-entità Servizzi Ewropej f'Malta embarkat fuq dawn il-kampanji. F'din l-inizjattiva parteċipaw tfal li jattendu skola sajf minn 35 ċentru differenti madwar Malta u Għawdex. F'dawn iċ-ċentri qed jintuża materjal interattiv u lob li jkoraġġi xu l-itfall biex jitalmu aktar dwar l-Unjoni Ewropea u kif il-fondi Ewropej jintużaw f'diversi proġetti f'pajjiżna. Dan fil-waqt li tnediet kompetizzjoni fotografika mal-Malta Photographic Society għall-istess sann kif tispjega l-kap eżekuttiv ta' Servizzi Ewropej f'Malta Denis Fiorentino. Fil-perjodu ta' bejn l-ewwel ta' wissu u l-aħħar ta' wissu qed nistiednu fotografi sabiex jissottomettu ritratti li juru xeni jew proġetti fejn l-Unjoni Ewropea tagħti l-kontribut tagħha sabiex il-kwalità ta' ħajja tagħna l-Maltin u l-Awċin tibet tul dan l-aħħar snin. It-tema ta' din il-kompetizzjoni hija l-Fondi Ewropej għall-kwalità ta' ħajja ħjar u l-fotografi li jipparteċipaw fil-kompetizzjoni huma mitluba jażlu proġett kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea. Is-sottomissjonijiet jintilqgħu fuq is-sit tal-Malta Photographic Society. Is-segretarju parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet tkellem dwar l-importanza li l-pajjiż kollu jkun jaf xi proġett tellgħu permezz ta' dawn il-fondi. Wasal iż-żmien naħseb li nuru lil-Malta u lil-Għawdex kif ibbidel dan il-pajjiż permezz tal-Fondi Ewropej fl-aħħar 7 snin. U kif sa nkunu qegħdin naqbdu dawk il-proġetti li saru bihom noħolqu bridge għal dak il-li ġej il-qudiem bil-fondi l-ġodda. Eventwalment ħajkun hemm din il-kompetizzjoni li sassir eżibizzjoni u biha ħangawdu kollha kemm aħna flimkien il-frott ta' dak il-li sar propju f'dawn il-fondi f'dawn is-snin illi għaddew kif Malta inbidlet u nbidlet għall-aħjar.